se nibqa' hemm. Aħna jidrinna li l-mod tagħna se jkun jibqa' il-politika illi rridu mmexxu f'dan il-pajjiż. Bernard Gregg baqa' kap tal-Partit Nazzjonalista minkejja l-akbar telfa elettorali fl-istorja ta' Malta Sovrana. L-ewwel mitjum ta' Bernard Gregg f'din il-leġislatura baqgħu ikkaratterizzati minn ġlied taħwit fil-politika u fatt li juru li fil-Partit Nazzjonalista baqa' ma nbidel xejn. Kienu bosta anki dawk li kienu jimmilitaw fil-Partit Nazzjonalista li sostnew li Gregg qabad u wara ftit ħin mindu tħabbar ir-riżultat qata' qalb kull persuna oħra li xtaqet toħroġ għal kap. Bernard Gregg kollu l-umiltà li mhux jiddikjara li ħireġ mal-ewwel. Ir-riżultat finali kien li Bernard Gregg tellaq waħdu u fl-elezzjoni li fiha kien hemm diversi jiem ta' votazzjoni u saħansitra vot by proxy aktar minn 28% tal-kunsilliera ma vvutawx għal Gregg. Fl-istess żmien li Gregg kienet jitkellem anke fuq il-problemi fil-Partit Nazzjonalista u jwaħħal f'kulħadd barra fih innifsu bħalma għamel hawn. Il-problemi li għandna imorru lil minn problema ta' tmexxija. Għandna 32 miljun euro dejn. Dik hija r-realtà illi għandna qudiemna. Fil-Partit Nazzjonalista komplet taħkem emorraġija interna, nies jitilqu u jgħidu li ħassew mużati u mormija, ex-deputati konfrontaw lil Gregg b'allegazzjonijiet serji u ġlied kbir. Telqu wkoll dawk li Bernard Gregg għażel biex ifaslulu u jibnulu supposti ġdid fil-Partit Nazzjonalista. Telaq Ray Bezzina li ħadem ma' ex-ministri fl-aħħar gvernijiet nazzjonalisti u Chris Pereġin mal-ewwel lebbet lem wara li ħa salarju irrapurtat li laħħaq eluf sostanzjali. Jeremy Gingell ukoll telaq wara li kien telaq lil Adrian Delija biex jappoġġja lil Bernard Gregg. Gingell ukoll kien kiteb li l-kap tal-partit għandu jikseb 90% tal-voti biex ikollu mandat sewwa ta' konferma. Il-pantomimi tas-soltu ma waqfux. Is-Sindku Ġiljani spiċċa jgħaddi bi proċeduri ta' dixxilpina u s-Sindku tan-Naxxara da sallum ma tafx x'inhu l-eżitu tal-proċeduri kontrija wara li rrifjutat li tirriżenja fuq talba ta' Bernard Gregg li spiċċa akkużat minna li qed jilgħab lob partiġan. Hija għadha tħossha dispjaċuta fuq dak li għamlula. Dik li daħlu fil-sitwazzjoni u jisu qatt ma reġgħu telma fuq. Il-ġlied bejn il-fazzjonijiet ma naqax. Laqqa ta' Joe Giglio li wara żewġ gelmiet fuq ir-radju pront qamu Carola Aquilina, David Casa u anke ta' Repubblika. Fuq kollox spikkanti l-attitudni dgħajfa ta' Gregg. Bernard Gregg reġa' qal jessel ta' Repubblika u l-fazzjoni li poġġietu kap flok Adrian Delija mhux biss f'din is-sitwazzjoni imma anke fil-ħatra ta' Shadow Cabinet meta kien għadu caretaker. Lil Carola Aquilina fdalu l-portafol tal-Ġustizzja li sorsi qalulna li jesiġa u ta' Repubblika. F'dawn l-ewwel mitjum ma naqsux ukoll il-gafs ta' Bernard Gregg. Inqabad ma jweġibx għal korrespondenza li batlu l-Prim Ministru fuq il-ħatra tal-Aġent President. Ġim giddeb minn Adrian Delija u deputati oħrajn dwar il-free vote fuq il-liġi tal-IVF u nqabad ukoll ma jafx il-fatti bażiċi li tgħid il-liġi. Jikkwatanna chapter and verse mill-liġi verbatim fejn qiegħda tissemma il-polar body testing. Dak li qed tipproponi inti qiegħed proposta u hekk. Qiegħed fuq il-mejda tal-Kamra, qiegħed fil-protokoll lanqas biss rajtu il-protokoll. Il-polar body testing qiegħed ħajkun fuq il-liġi. U artiklu 1.14 b fejn testing is to be for polar body PGTM, jew 3-day blastocyst PGTM or day 5 blastocyst PGTM. Mitjum fil-partit ta' Bernard Gregg mimlija firda u taħwit. Mitjum ta' oppożizzjoni li la taf fejn qiegħed magħha u lanqas ta' fi fejn qiegħda magħha nfisha.